Fl-1991, fl-1996 u fis-sena 2000 il-Gvern bieħ biċċiet ta' art ta' Sliema lill-kumpanija Fortel Services Limited għall-estensjoni tal-lukanda Fortina. F'April tal-2017 u f'Diċembru tal-2018 Fortina talbet li jitneħħew ċertu kundizzjonijiet li kienu qed jirrestrinġu l-użu u l-iżvilupp tas-sit. Ir-rapport ippreżentat lill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati juri kif sentejn qabel il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet ta' dak iż-żmien ħatar 3 periti biex jevalwaw parti mis-sit li fuqhom saret it-talba. Intqal li l-valur stmat kien ta' 8 miljuni u 100,000 euro. Wara r-riżenja tal-Kap Eżekuttiv fl-2018, il-Bord tal-Gvernaturi innota li ma ġewx evalwati r-restrizzjonijiet kollha u li kien hemm żball fit-tnaqqis tat-taxxa. L-NAO qal li minkejja li ma kien hemm ebda evidenza ta' komunikazzjoni bejn l-Awtorità u l-Fortina, fi frar tal-2019 il-Fortina rresqet kontroproposta ta' 2 miljuni u 700,000 euro bbażata fuq il-valutazzjoni tal-Awtorità u ġibdet l-attenzjoni li partijiet tas-sit ma kinux ġew evalwati. Intqal li l-ebda spjegazzjoni ma ngħatat dwar kif il-kumpanija kisbet din il-valutazzjoni. Ir-rapport wera kif f'Marzu tal-2019 il-Bord qabbad ditta ta' awditjar sabiex tistma' talbiet kollha tal-kumpanija. Mingħajr skambju bejn il-partijiet f'Ġunju tal-istess sena, Fortina infurmathom li kienet lesta tħallas 8 miljuni u 100,000 euro. Bil-Bord jibgħat dokumentazzjoni lill-Ministru minkejja li l-valutazzjoni tad-ditta tal-awditjar kienet għadha ma waslitx. L-NAO qal li dan kien ta' tħassib għax il-ftehim intlaħaq bla evidenza ta' negozjati bejn il-partijiet u b'differenza sostanzjali fil-valuri. Fisser id-deċiżjoni tal-Bord bħala illoġika peress li n-nuqqasijiet kienu għadhom mhux indirizzati. Intqal ukoll li aktar tard iċ-Chairman tal-Bord informa lill-Ministru lis segretarju Parlamentari bid-deċiżjoni tal-Bord. L-NAO nnota li din il-korrispondenza ma kienx konformi mal-obbligi tal-Bord. L-NAO konferma wkoll li r-rapport tal-valutazzjoni tad-ditta tal-awditjar kien tlesta u ppreżentat liċ-Chairman bil-valur stmat kien ta' ftit aktar minn 18 miljun 341,000 euro, rivedut għal kważi 23 miljun 888,000 euro. Valutazzjoni indipendenti miksuba mill-NAO ikkonfermat il-valur ta' 21 miljun euro. F'dan l-isfond l-NAO qal li l-akbar tħassib huwa li l-valutazzjoni kienet miżmuma miċ-Chairman b'detriment tal-interess pubbliku qal li b'mod anomalu il-ħlas li d-ditta tal-awditjar ġie ridirett u awtorizzat mill-ex Chief of Staff tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fi 17 ta' Lulju 2019 il-plenarja approvat it-tneħħija tar-restrizzjonijiet bi ħlas ta' 8 miljuni u 100,000 euro. L-NAO temm jgħid li r-responsabilità prinċipali għad nuqqasijiet identifikati kienet tal-Awtorità tal-Artijiet, anke jekk ir-responsabilità f'livell ħafna inqas testendi lil minna, peress li l-proċess fl-aħħar mill-aħħar kien jinvolvi partijiet oħra.